Il-kap nazjonalista Bernard Grek għalli, l -l għall f f għalli, għalli li waqqaf li l-lejber wa jikteb l istorja ta' pajizna. Il-kap nazjonalista għal dan il-ħat fil-ħodu fintervista fuq l-istazzjon tal partit nazjonalista e kif kien għet mistoqsi dwar diversi suġġetti politiċi fil kuntest ta' pajizna. Kien li il-kap nazjonalista għal li rritu waqqaf li l-partijt laburista mill-li jikteb l istorja Il-lejber li jiprofajamil huwa jirġa jikteb l istorja U din irridu n ilu il laber li jikteb l-istorja li jivvinta l-istorja. Fil-fatt il-Kap Nazjonalista Bernard Grek sostna l-Partit Nazjonalista ma jiftaħarx bizzejiet bxolu. Kultant ma niftaħrux bizzejiet, għan podġi mot li niftemu. Għannan nkunu gburin ħafna iktar bil-ġit li wetta gvern nazjonalista matul snin. Kizbiet gbar għamilna ħafna meta konna fil-gvern. Fil-waqt li għatta xar minuti sħaxi fakkar f'dak li għamil il-Partit Nazjonalista fi zminu fil-gvern, Bernard Grek reġa repeta l-istess kim. Kultan naħseb naqqaw f'din il-tentazzjoni li xinħallu li l-Partit Laburista għadni kif semmejta jien illi jibdel l-istoria, jirġa jikteb l-istoria. Temjejt li torta l-poplu li jett jitnessa l-passat glorjus tal-pajis taħt gvern nazjonalista. U għallur u tortana il-min prova jinnessi dan il-passat glorjus tal-pajis.